B'effett minn għada sal-11 ta' April se jidħlu fis-seħħ dawn il-miżuri. Ristoranti, kiosks u snack bars se jkunu jistgħu jibqgħu miftuħa biex joffru biss servizz ta' take-away. Ristoranti ta' lukandi u guest houses jistgħu jibqgħu miftuħa biss għar-residenti tagħhom. Il-protokolli jridu jkunu jiġu segwiti b'mod rigorus. In-night clubs, il-bars u l-każini se jibqgħu magħluqin. Il-multa f'każ ta' ksur ta' dawn ir-regolamenti se tirdoppja u allura minn 3,000 euro se titla' għal 6,000 euro. Avvenimenti organizzati tal-massa se jkunu projbiti ħlief għal tiġijiet u attivitajiet reliġjużi. Attivitajiet ippjanati ġewwa djar privati ma jistax ikollhom mistiedna ta' aktar minn 4 households differenti. F'każ ta' ksur, il-multa hawnhekk se tkun ta' 100 euro għal kull persuna. Fejn l-avveniment tal-massa se jkun organizzat għal skop kummerċjali u ta' profitt, l-operatur li jikser ir-regolamenti se jkun soġġett għal multa ta' 6,000 euro, u allura se titla' minn 3,000 euro hemmhekk għal 6,000 euro. Il-multi se jirdupjaw ukoll minn 3,000 għal 6,000 euro f'każ ta' ksur tal-miżuri li jirregolaw l-għeluq ta' stabbilimenti u postijiet oħra ta' divertiment kif ukoll għal boat parties. Ir-regolamenti li jimponu li postijiet ta' akkomodazzjoni liċenzjati ma jistgħux jidaħlu numru ta' nies fihom aktar milli hemm bed space liċenzjat se jerġgħu jidħlu fis-seħħ, jiġifieri dik il-miżura li konna għamilna fi żmien il-festi tal-Karnival. Abbażi ta' fatti xjentifiċi li ppreżentawna l-awtoritajiet tas-saħħa se tiddaħħal projbizzjoni fuq contact sports għal żgħażagħ u tfal minn 16-il sena ta' età l-isfel. Fil-każ ta' persuni il fuq minn 16-il sena, contact sports jista' jiġi eżerċitat biss b'osservanza tal-protokolli li diġà hemm fis-seħħ. L-infurzar se jkompli jagħtina aktar riżorsi u se nkomplu nagħtuh iżjed riżorsi u priorità assoluta. Se nkun qed ninsisti mal-Pulizija, mal-Awtorità għat-Turiżmu u mad-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali li l-preżenza u l-azzjoni tagħhom trid tintensifika biex il-ftit li baqgħu irresponsabbli iħallsu ta' emilhom. Minn nhar it-tnejn li ġej se terġa' tiddaħħal fis-seħħ id-direttiva tas-Segretarju Permanenti Ewlieni biex kull fejn ix-xogħol jippermetti il-ħaddiema tal-Gvern u tal-entitajiet pubbliċi jaħdmu bit-telework. Filwaqt li jsiru l-arranġamenti kollha biex is-servizzi pubbliċi jibqgħu jingħataw u ma jiġux impattati negattivament. Fl-istess ħin qed inħeġġeġ anke lis-settur privat biex fejn huwa possibbli jimxi mal-eżempju li qed jagħti l-Gvern u jagħti lok biex il-ħaddiema jaħdmu bit-telework.